Inselmilkom eżis telespettaturi nilqakom għal dan l-ewwel kollegament min-naħa tiegħi magħkom ninsabu hawnhekk fil-lokalità tal-Ħamrun, lokalità li tinsab fl-ewwel distrett u li għal din id-darba se tkun qed tivvota kemm fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija bħal Malta u Għawdex kollu kif ukoll fil-elezzjonijiet tal-Konsilli Lokali. Tajjeb li ngħidu li fil-lokalità tal-Ħamrun inġabru ftit iktar minn 7% tal-voti li huwa paragun ma dak li kien inġabar 3 snin ilu huwa persentaġġ iktar minn dak li kien inġabar fl-2012 fejn kienu nġabru 8 ftit iktar minn 8%. Il-kandidati li qed jikkontestaw għal l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fil-Ħamrun huma dawn. Hemm 6 kandidati għal Partit Nazzjonalista Abela Giovanella, Buġeja Judith, Buttigieg Efrem, Kuxkiri Antonello, Merċieqa Joseph Anthony u Portelli Luis. Għal Partit Laburista 6 kandidati wkoll Bonello Vince, Borġ Carmen, Buħaġar Michael magħruf ukoll bħala Lino, Grixti Jurgen Karl, Sammut Christian u Vassallo Antoine. Tajjeb li nfakru li din hija l-ewwel darba li qed jivvutaw għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali żgħażagħ li għandhom 16-il sena jew iktar u tajjeb li nfakru wkoll li dan huwa l-ewwel darba fl-istorja ta' Malta li qed isir referendum abrogattiv li r-riżultat tiegħu jorbot lil membri parlamentari biex jimxu jew mhux sempliċement referendum konsultattiv bħal dak li kellna fis-snin li għaddew. Dak kollox għalissa min-naħa tiegħi neqpa naġġornakom biktar kollegamenti mill-lokalitajiet matul din il-ġurnata.